Kif Mejju tal-2008 fi żmien meta l-Gvern kienet jitlob is-sagrifiċċji mingħand il-familji li l-Gvern iddeċieda li jagħti żewġ salarji lill-Prim Ministru, lill-Ministri u lis-Segretarji Parlamentari. Permezz ta' dan il-Prim Ministru u l-membri tal-Kabinett ħadu żieda ta' €600 fil-ġimgħa. F'ċirkostanzi fejn il-poplu taħallas kontijiet ogħla tad-dawl u l-ilma, prezzijiet ogħla l-fjuwil u gass u issa anki żieda fil-bolla, Joseph Muscat jgħid li mhux aċċettabbli li l-Prim Ministru, il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari jingħataw żewġ pagi. Jumejn ilu fil-Parlament sar magħruf li għal dawn l-aħħar sentejn u nofs inżammu mistura mill-Gvern żiediet oħra li suppost ingħataw lill-membri parlamentari kollha li mhumiex membri tal-Kabinett fis-salarji tagħhom. Fost l-oħrajn il-Gvern irid iżid l-onorarja li jirċievu l-membri parlamentari b'madwar €7,000 fis-sena. Il-Gvern irid ukoll jagħti t-tieni salarju ta' €120,000 lill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat. F'konferenza tal-aħbarijiet il-mexxej Laburista ddikjara li b'solidarjetà mal-familji huwa se jkun qed jirrifjuta din it-tieni paga. Id-deċiżjoni ta' Joseph Muscat hija bbażata fuq it-twemmin li d-deċiżjoni tal-Kabinett hija ħażina, ittieħdet f'mument ħażin u bl-ar mod possibbli. Ma naħsibx li nista' nkun kompliċi f'sitwazzjoni fejn il-politiċi, il-Ministri u l-Prim Ministru iddeċidew li jżidu lilhom nfushom permezz ta' paga oħra, jippruvaw jidaħlu lili kompliċi magħhom li jagħtuni wkoll lili wkoll paga oħra. Jagħtuni paga oħra ekwivalenti għal €120,000. Jekk iridu jixtruni, irrid ngħidilhom li jien m'iniex għal beħ. Il-mexxej Laburista qal li jekk ikun teknikament possibbli mhux esklus li l-€120,000 f'paga li l-Gvern irid jagħtih jintużaw għal skop karitatevoli. Joseph Muscat qal li huwa diġà informa lill-Grupp Parlamentari Laburista b'din id-deċiżjoni tiegħu. Min-naħa tagħhom il-membri tal-Grupp Parlamentari Laburista urew l-impenn li jirriflettu dwar id-deċiżjoni personali li jridu jagħmlu. Jien nemmen li kulħadd ħajkun qed jerfa' r-responsabilità tiegħu u jieħu d-deċiżjoni wara li jitkellem ovvjament mal-membri tal-familja u jieħu l-konsiderazzjonijiet kollha neċessarji. Preżenti għall-konferenza kien hemm id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia u l-Whip tal-Grupp Parlamentari Joe Mizzi. Meta mistoqsija mill-ġurnalisti dwar ser jagħmlu, it-tnejn li huma ddikjaraw li huma mhumiex se jaċċettaw iż-żieda fl-onorarja b'solidarjetà mal-familji.